Lilla bil-ferħin kanetaw, ħaneja taraddi l-ħajr nanu li l-mulej. ħanħeres u qoddimu bil-ferwi ta' mafqalbna, ħananu ħanija ġdida li l-sidi s-sema u l-ard. Lil-ħalla bil-ferħin kanetaw, ħaneja taraddi l-ħajr nanu li l-mulej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. U miegħek ukoll. Eżies telespettaturi ejjew inħossuna il-koll maqudin. Anke jekk fiżikament maħniex preżenti f'dan is-santwarju, però permezz tal-magħmudija li jirċivejna, aħna ħaġa waħda fi Kristu. Aħna kollha kemm aħna nagħmlu parti minn dan il-ġisem mistiku ta' Kristu. U għalhekk jew inħossuna l-koll fil-preżenza ta' Alla u għall-Ispirtu ta' Alla li jammar fina, li jaqadna fl-imkien, li jagħtina din il-ħajja ġdida, ħajja divina. Kif nagħmlu kull nhar ta' Sibt, dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa nofruh dejjem għal bżonnijiet tagħkom benefatturi, ħajjin u mejtin, kif ukoll għall-intenzjonijiet li intom poġġejtu jew battu biex jitpoġġew f'riġlejn il-Madonna ta' Pinu. F'riġlejn din omna li żgur tkompli jiżżomm il-ħarsa tagħha fuqna. U għalhekk b'din il-fiduċja ta' imħabba divina fuqna, il-imħabba ta' Alla, fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja lill-Alla fil-oli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħarruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħen għalina. Int li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-oli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, għamel li niċċelebraw bħerqa kbira dawn il-ġranet ta' ferħ li fihom qed nagħtu ġieħ lil mulej li qam mill-imwiet. Għatina li l-istess emil tagħna ikun xhieda tal-ġrajja li qegħdin infakru. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Filippu niżev l-belt tas-Samarija u xandar lil Kristu lin-nies tagħha. Il-folol tan-nies b'fema waħda kienu joqogħdu attenti għal dak li kien jgħidilhom Filippu. Meta kienu jisimgħu u jaraw il-mirakli li kien jagħmel, kien hemm nies maħkuma mill-ispirti ħżiena u dawn
bajta kbira kienu joħorġu minn ħafna minnhom u ħafna nies oħra mifluġa jew zopob kienu ifiequ u kien hemm ferħ kbir f'dik il-belt. L-Apostli li kienu Ġerusalemm semgħu li s-Samarija laqet il-kelma ta' Alla u bagħtu hemm lil Pietru u lil Ġwanni. Dawn niżlu hemm u talbu biex dawk li jemmnu jirċievu l-Ispirtu Santu għax l-Ispirtu Santu kien għadu ma niżel fuq ħadd minnhom imma kienu tagħmdu bliss f'isem il-mulej Ġesu. Imbagħad l-Apostli għedu jdejhom fuqhom u rċivew l-Ispirtu Santu, il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Għajtu bil-ferħ lill-Alla, bnedmin tad-dinja kollha. Għannu seb ta' ismu, xandru seb u t-tifħir tiegħu. Jgħidu lill-Alla kemm int tal-biża' femilek. Alleluja, alleluja, alleluja. L-art kollha tatik qima, tannilek u tanni lill-ismek. Ejjew araw l-emejjel ta' Alla tal-biża' femilu fost il-bnedmin inwieġbu. Alleluja, alleluja, alleluja. Biddel il-baħar fart nixfa, għaddew bil-mixi minn nofs xmara. Għalhekk nifirħu bih u jisaltam bil-kobor tiegħu għal dejjem inwieġbu. Alleluja, alleluja, alleluja. Ejjew isimgħu u ngħidilkom, intom il-koll li tibżgħu minn Alla, ngħidilkom x'għamel miegħi. Imbierek Alla li ma warrabx it-talba tiegħi, ma warrabx minn fuqi it-tjieba tiegħu inwieġbu. Alleluja, alleluja, alleluja. Qari mill-ewwel littra ta' San Pietru Apostlu. Eżis, il-mulej Kristu qazzu f'kalbkom, kunu dejjem lesti biex tagħtu tweġiba lil kull min jitlobkom li l-għala tat-tama li għandkom. Imma wieġbu bil-ħlewwa u bir-rispett. Żommu safja il-kuxjenza tagħkom biex meta tgħaddi fuqkom dawk l-istess li kasbru l-imġiba tajba tagħkom fi Kristu ikollhom għal xiex jistħu. Jekk din tkun ir-rieda ta' Alla, aħjar tbagħti għax tkun għamilt it-tajjeb milli għax tkun għamilt il-ħażin. Għax Kristu wkoll mid-darba għal dejjem minħabba dnubietna u li kien ġust miet għall-inġusti biex irassaqhom lejn Alla. Kien moti il-mewt fil-ġisem imma ħaq il-ħajja fl-ispirtu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Inkantaw. Alleluja, alleluja, alleluja. Jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti jgħid il-mulej u missieri jħobbu u aħna niġu nagħmru għandu. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom Miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Jekk tħobbuni, ħarsu l-kmandamenti tiegħi. U jiena nitlob lill-Missier u hu jagħtikom difensur ieħor biex jibqa' magħkom għal dejjem. L-Ispirtu tal-verità li d-dinja ma tistax tirċevih għax hija la tarah u lanqas tarfu. Iżda intom tarfuh
għaliex jammar magħkom u huwa fikom. Ma nħallikomx il-tiema, nerġa' niġi għandkom. Ftit ieħor u d-dinja ma taranix aktar, iżda intom għad tarawni, għax jiena ngħix u intom ukoll għad tgħixu. F'dak il-jum intom tarfu li jiena f'missieri u intom fija u jiena fikom. Min iżomm il-kmandamenti tiegħi u iħarishom, dak hu li jħobbni, u min iħobb lili iħobbu wkoll il-missier u jiena wkoll inħobbu u nurjeh lili innifsi. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. It-tifħir lilek Kristu. Tassew eżies għandna li infaħru lill-mulej għal dan il-kliem ta' kuraġġ, ma mhux kliem, għal dawn il-fatti veri, il-preżenza tiegħu fil-ħajja tiegħi u tiegħek. Nixtieqek nagħmlu ftit riflessjonijiet osra fuq ftit frażijiet li qalilna l-mulej Ġesu illum. L-ewwel ħaġa, jekk tħobbuni, ħarsu il-kmandamenti tiegħi. U din il-frażi jerġa' jagħlaq bija l-Vanġelu tal-lum. Min iżomm il-kmandamenti tiegħi u iħarishom, dak hu li jħobbni. Hawnhekk għandna l-ewwel punt importanti. Kemm drabi aħna ħarisna lejn il-kmandamenti ta' Alla qishom xi ħaġa li ġejja minn fuq u jien għax ma niswa xejn ikolli noqgħod għalija u ikolli nobdija. U ħarisna lejn Alla bħalli kieku dak, ħanuża termini tad-dinja, imperatur kbir li jikmanda, u għax nibża minnu ikolli nagħmel li jgħidlu għax inkella jikkastigani. Ir-reliġjon nisranija mhijiex dan eżies. U għalhekk l-ewwel kelma ta' Ġesu lid-dixxiepli jgħidilhom propju dan, li timxi fuq il-kmandamenti tiegħi hija turija tal-imħabba, tal-fiduċja li jint għandek f'Alla. Bħalissa qegħdin niċċelebraw il-quddiesa hu bil-knejjes tagħna vojta. Meta kienu mimlijin, meta konna mmorru l-Knisja, konna mmorru dejjem għax inħobb u rrid nuri l-imħabba tiegħi lill-Alla, jew għaliex kont nibża li ħanamel id-dnub u li Alla ħajjikkastigani. Jew għaliex kont immur il-Knisja għax hekk bagħtitni nagħmel ommi u dan ngħidha żgħażagħ it-tfal, jew għax sħabi jimorru. Jiena naħseb dan iż-żmien hekk lilna iġalna nirriflettu u nagħmlu din id-domanda llum fil-fond ta' qalbna. Jien il-kmandamenti ta' Alla għaliex infittex li ngħixhom għax naf li Alla iħobbni jew għax nibża minnu. Hawn hija d-differenza eżies. U għalhekk il-mulej Ġesu mill-ġdid lili u lilek qed jistedinna biex f'dawn iż-żminijiet hekk ħalli anke meta jerġgħu jiftħu l-knejjes tagħna immur il-Knisja mhux għax nibża, mhux għax ta' bil-fors, imma
għax jiena imbuttat mill-imħabba tiegħi lejn Alla, lejn dak Alla li naf li hu miġnun warajja bl-imħabba tiegħu lejja. Hija laqa eżies ta' żewġ namrati. Kemm il-darba anke il-Ġesu stess ixebbaħ lilu mal-għarus u l-Knisja tiegħu l-għarusa. Hemm xi namrati li meta isir il-ħin biex jiltaqgħu jgħidu ħajkolli mmur bil-fors. Jew hija l-imħabba li timbottahom biex ifittxu l-xulxin. It-tieni punt, wara li l-mulej Ġesu jitlob lid-dixxiepli biex iħarsu l-kelma tiegħu frott imbuttati mill-imħabba, mhux mid-dmir, mhux mill-obbligu, imma li tkun l-imħabba li tmexxi l-ħajti, huwa stess jurina fejn twassal l-imħabba tiegħu. U x'jgħidilna? Jiena semmur għand il-missier, tiftakru l-Vanġelu tal-ġimgħa l-oħra, inħejjilkom il-post, nibgħatilkom id-difensur l-Ispirtu tal-Verità u jgħid ċaru tont, id-dinja ma tistax tirċevih, la taraħ u lanqas tarfu. Iżda intom tarfuh għax jammar magħkom u huwa fikom. X'inhu dan l-Ispirtu Santu li minnu qiegħed jitkellem Ġesu? X'inhu dak li hemm fil-fond ta' qalbna? X'irċivejna f'qalbna? Irċivejna l-imħabba ta' Alla, li mhijiex sentiment, imma hija persuna, hija l-Ispirtu Santu. Għalhekk Ġesu jgħid, id-dinja ma tarfux, imma intom tarfuh. Min jaraf il-Ġesu? Min iħoss il-preżenza ta' Alla miegħu? Min iħossu mimli b'Alla? Min iħoss il-paċi tiegħu f'qalbu? Min dak li jagħmlu għax huwa mmexxi mill-imħabba. San Ġwan l-Evanġelista jgħidilna fl-ittra tiegħu, jgħidilna Alla hu imħabba. Tiftakruh il-Vanġelu tal-ħadd li għadda? Għalilna u intom qed tagħmlu mirakli akbar. Il-mirakli li tagħmel l-imħabba. Sibt li għadda propju waqt l-omilija, tlabtkom biex nagħmlu ġest ta' imħabba ma' Fader Raymond, il-missjonarju u tabib li jinsab fil-Peru. Għamilnieh il-miraklu, għamiltu mirakli kbar eżies. Propju il-bieraħ, Fader Raymond, l-armata aċċettat li teħodlu bil-helikopter għaliex ma jistax, m'hemmx toroq jew bdajja żgħar. L-armata niżlet u ħaditlu l-ewwel ċilindri tal-ossiġnu kif ukoll bil-flus tagħkom kien kapaċi jixtri l-ewwel magna. Jiena nista' ngħid li għaddejt lill-familja tiegħu 3,235 euro. Dawn huma flus ta' dawk li bagħtuhom hawn jew tawhom lili fis-santwarju. Però ħafna oħrajn bagħtu direttament lill-familja jew poġġewhom direttament fuq il-kont tiegħu. Dawn huma eżies, din hi d-dinja tan-nisrani. Id-dinja l-imħabba ma tarafiex. Id-dinja l-Ispirtu ta' Alla li huwa spirtu ta' imħabba ma tarfux, għax id-dinja tħares biss jien x'nista' nieħu minn għandek, jien x'se naqla minn fuq darek. Alla le, Alla lilna ma jużaniex. Iħallina tant liberi li jħallina anke jekk irridu
inwarbu l-kelma tiegħu, imma jibqa' jħobbna. U min iħobb il-Alla jibda jsir bħal Alla, bniedem li kapaċi iħobb, li kapaċi ifittex mhux dak li se jieħu lew li jirċievi, imma jħares lejn dak li hu jista' jagħti lill-ieħor, lejn dak li hu jista' jgħin lill-ieħor, lejn il-persuna l-oħra li hu imħeġġeġ biex iħobb, biex jaqdi, biex iservi. Kif qegħdin naraw is-sagrifiċċji li qegħdin jagħmlu it-tobba tagħna, in-nurses tagħna, is-servizzi kollha soċjali. Taħsbu li l-flus li qegħdin jirċievu huwa biżżejjed? Altru li le. Kemm hemm għalfejn qegħdin jaslu dan biex jagħmluh, għaliex għall-grazzja tal-Alla għandna persuni mimlijin bil-kuraġġ li Alla tafa' f'qalbhom. Għandna persuni li jafu jagħmlu sagrifiċċju, jinsew lilhom infushom biex jagħtu ħajjithom lill-oħrajn. Dan hu l-Ispirtu Nisrani. Dan hu l-Ispirtu ta' Alla li jammar fil-qalb tagħna. Fatti Ġesu stess qalilna u l-aħħar punt, jiena f'missieri, intom fija u jiena fikom. Trid tkun taf jekk Alla hux fik. Ara l-atti ta' imħabba li jinti twettaq fil-ħajja tiegħek. Ara kif kull ħaġa żgħira għamilha dejjem imbuttat mill-imħabba, mhux għax ikmandat, mhux għax huwa d-dmir tiegħi, dak ifisser li għadna nirraġunaw bħal tfal żgħar, għadna ma kbirniex biżżejjed. Araw ftit intom eżjes familji. Fil-bidu kulħadd jibda jgħid għax issa jien irrid nagħmel hekk. Imbagħad tibda tħobb il-persuna għax issa il-mara, ir-raġel għandu bżonn dan u miljien nibdew nirraġunaw għax aħna. Imbagħad jiġu it-tfal fil-familja u flok għax aħna tibda tirraġuna u taħseb moħħok għax it-tfal. Tinsa lilek innifsek biex tagħti dak kollu li tista' lill-uliedek. Din hija trasformazzjoni li Alla jagħmel fina, li din isseħħ fina permezz tat-talb. Għax meta aħna nitolbu, x'ifisser titlob? Tiftaħ qalbek għal Alla, ma jfissirx sempliċement titolbu jagħtik xi ħaġa, imma t-talb ifisser meta int tiftaħ qalbek għal Alla u meta jiena u int niftħu qalbna għal Alla, nibdew niġu trasformati, mibdulin fl-imħabba ta' Alla. U dan hu li jiena nixtieqilkom eżjes. Jalla l-Ispirtu Santu li jammar fina ikompli jagħmel minna tassew persuni li huma ġbija ħajja u vera tal-imħabba ta' Alla. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Kemm ikun infaħar. Ejjew nistqarru bil-fidi tagħna, jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn umiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jġib il-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin.
u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li jitkellem fom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Fiduċjusi ejjew niftħu qalbna lejn il-missier li jaf dak kollu li neħtieġu u għalhekk nitolbuh għall-Knisja biex tkompli tkun preżenza ħajja tal-imħabba tiegħu fost il-bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li għandhom il-poter biex jarfu li dan mhux qiegħed hemm biex jużawh għal forza tagħhom, imma jarfu li dan huwa mezz ta' kif huma jservu, jaqdu u jgħinu lil batut. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal missjonarji Maltin u Għawċejn, saċerdoti, sorijiet u lajċi. Magħhom nagħmlu wkoll nippreżentaw lit-tobba lin-nersis kollha tagħna li qegħdin f'dawn il-mumenti hekk jibsin qegħdin jagħtu ħajjithom biex il-mulej jagħmlilhom il-kuraġġ, il-qawwa u biex bil-qawwa tal-Ispirtu huma wkoll ikunu kapaċi jfejqu u jwaqfu din il-marda. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk il-familji li forsi għaddejjin minn mument ta' diffikultà. Għamel mulej li huma jerġgħu jiskopru l-sbuħija tal-imħabba li l-imħabba mhijiex obbligu imma hija in-neċessità ta' kull bniedem. Għamel li jerġgħu jingħaqdu jissaħħu fl-imħabba vera u sinċira. Għatihom il-kuraġġ biex jaħfru lil xulxin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, il-mara li jobdiet u ħarset il-kelma ta' Alla, tantu hekk dik il-kelma ta' Alla saret laħam fil-ġuf tagħha. Ħatkun Marija li tenna ngħixu il-kelma tiegħek mulej, u għalhekk ħatkun hi li tkompli żżomm ħarsita fuq il-familji kollha tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fiskiet ippreżentaw hekk dak li hemm fil-font tal-qalb ta' kull wieħed u waħda minnkom il-mulej. U jaf x'inhu meħtieġ, jaf x'qegħdin neħtieġu, jaf x'qegħdin infittxu. Ilqa' mulej dawn it-talbiet tal-poplu tiegħek li minn daru qiegħed joffrilek il-qima tiegħu, minn daru qiegħed jisma' l-kelma tiegħu biex bl-għajnuna tal-Ispirtu huwa wkoll li kun jista' jgħixha u jwettaqha fil-ħajja ta' kuljum. Ixħed fuqna l-koll il-barka tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Bli gebarena filubena و بالتمام تای یهران فاروق سیتربی هاللویا هاللویا هاللویا. Itolbu ħuti biex
biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej mridejk is-sagrifiċċju għat-tiffiru glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Jitlaq quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li joġbok tnaddafna minn ħtijietna, nitħejjew b'ħajja tajba għas-sagrament tal-ħniena tiegħek bi Kristu Siedna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru l-glorja tiegħek, iżżab ferħa kbar jinxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu tas-sagrifiċċju veru tas-salib, temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel. U waqt li jintelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna, sar għalina l-qassis, l-artal u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena mal-qawwiet tas-sema u s-sitat tal-anġli jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla għeda intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħa il-ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jixxerret għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabru l-mewt tiegħek mulej Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario, l-Arċisqof Charles u l-Isqof Joe li qiegħed jgħinu, u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja.
Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Tħarix saktar lejn Alla bħala xi gvernatur, bħala xi imperatur. Imma ħares lejn Alla tassew bħala Missier. Għalhekk għandna l-Ispirtu Santu fina biex il-Alla niftħu qalbna miegħu u nsejħulu bħala Missierna u nobdu l-kelma tiegħu għaliex il-kelma tiegħu ġejja mill-imħabba li hu għandu lejna. U għalhekk ngħidu: Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxejn. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħen għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħen għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda ruħi tkun infejqa. Kristu għammi l-mewt, Kristu jisalet għanħaj, Alleluja. Kristu għammi l-mewt, Kristu jisalet għanħaj, Alleluja. Lil Kristu tal-ħlejja jissit wis-sultan rebbieħ fuq il-mewt qawwiet u setan. Nannu għaleniha glorja u forriħa. Kristu għammi l-mewt, Kristu jisalet għanħaj, jew namlu minn djarna it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment. Nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi
biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti ġedditna għal ħajja ta' dejjem bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. Kattar fina il-frott tal-misteru tal-Għid u imla l-ruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana. Bi Kristu Siedna. Amen. Ikmel ġdejt fisem Fader Raymond Portelli, eżjes nixtieq nirringrazzjakom tad-donazzjonijiet tagħkom. Minn dan is-santwarju inġabret is-somma ta' 3235 euro. Fil-waqt li kif qalilna hu fil-kont tiegħu dawn il-ġranet telet is-somma sabiħa ta' madwar 100,000 euro li minnhom kif qedtilkom xtara l-ewwel magna kif ukoll iċ-ċilindri tal-ossiġenu. Nirringrazzjakom u għajwetkom li jibqa' jżommkom fit-talb tiegħu. Kif aħna wkoll importanti li jinsostnuh ukoll bit-talb tagħna. Ngħidu flimkien it-tliet avamarijiet lill-Omna Marija u npoġġu l-familji tagħna taħt il-ħarsa materna tagħha. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijiet, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijiet, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijiet, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u nkomplu ngħixu fid-djarna fil-paċi ta' Alla u ngħixu l-imħabba bejnietna. Inroddu ħajr lill-Alla. Mill-maqdes ta' Pinu jinfirxet id-diħa li tixet imħabetek tana Marija. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria.